Ir-residenti Slimiżi jinsabu iddispjaċuti bl-imġiba tal-Ministru tal-Ambjent li ma tax importanza lill-ilmenti tagħhom. Fuq il-paġna ta' Facebook kif ukoll fuq il-blogspot tiegħu, il-Ministru George Pulicino għall il-ġurnal The Times għala kontroversja mix-xejn fuq din il-kwistjoni u rrefera għal din il-kontroversja bħala waħda purament trivjali. Iżda r-residenti ta' Taslima jgħidu li ma tfadlilhom imkien fejn jieħdu l-klib tagħhom biex jifriskaw li f'postijiet perikolużi. Seket jiena nieħu l-kelb miegħi jom, ma jinżlux minn ajri. Jiena ħanqod nirriskja saħħti biex inniżel il-kelb. Issa Taslima għandha kosta mhux ħażin, imma b'daw il-bylaws bażikament ħajspiċċa nkun nistgħu il-klib jkun jistgħu jgħumu f'postijiet b'ftit postijiet. L-avviż legali ppubblikat mill-Kunsill Lokali ta' Taslima jistipula li l-klib ma jistgħux jgħumu f'baiting areas. Jiena saqsejt b'email lill-Ministeru tas-Saħħa ma rrispondewx. Fuq is-sajt tagħhom hemm miktub x'inhuma non-baiting areas. Id-definizzjoni ta' baiting areas skont is-sit tal-Ministeru tas-Saħħa hija waħda ġenerali ħafna, jiġifieri f'dawk il-pajjiet kollha li fihom jgħumu n-nies. Jekk persuna tieħu annimali domestiċi fiż-żoni projbiti tista' teħel multa ta' bejn 4,000 u 11,000 euro. Jiena naħseb li huma ħorox iżejjed, speċjalment meta tikkomparhom mal-multi li qed jingħataw għal pereżempju atti ta' krudeltà kontra l-annimali. Iżda residenti sostnu li l-pieni għal min ma jnaddafx wara l-kelb tiegħu għandhom jihraxu biex bekk il-bajjiet jinżammu notfa u iġjeniċi.